Statistika tal-Eurostat komplet tikkonferma kif pajjiżna għandu fost l-inqas rati ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, f'din il-kategorija, pajjiżna qed jikklassifika fis-seba' post brata ta' 9.2%, brata li ftit inqas minn 6% tal-medja Ewropea. L-inqas pajjiż li għandu żgħażagħ mingħajr impjieg huwa l-Iżlanda b'6.1%, filwaqt li l-aktar pajjiżi li għandhom żgħażagħ bla xogħol huma il-Maċedonja, il-Greċja u Spanja, brati li varjaw minn 34% sa 45%. L-istess statistika wriet li mis-sena 2017 għas-sena 2018 kien hemm tnaqqis ta' 1.4% fiż-żgħażagħ jirreġistraw għax-xogħol. Il-qatt fost il-persuni ta' bejn il-15 u l-74 sena wkoll huwa fost l-inqas fir-Reġjun Ewropew. Fil-fatt, f'din il-kategorija, Malta tinsab fil-5 post minn fost 33 pajjiż minn madwar ir-reġjun. Hawnhekk Malta għandha rata ta' 3.7%, filwaqt li l-medja Ewropea hija ta' ftit inqas minn 7%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.